Il-moviment mibni madwar il-Prim Ministru Joseph Muscat wassal għal rebħa oħra b'maġġoranza ta' kważi 54%. Dan intqal fi stqarrija mis-Sezzjoni Kunsilliera tal-Partit Laburista. Il-President tas-Sezzjoni Mario Fava qal li l-Partit Laburista mhux biss żamm il-lokalitajiet kollha li fihom kellu l-maġġoranza għajr dik ta' San Pawl il-Bahar li tilef bi ftit voti, iżda rebaħ żewġ lokalitajiet ġodda dawk tal-Furjana u l-Munxar. Is-Sezzjoni Kunsilliera tal-Partit Laburista nnotat ukoll b'sodisfazzjon il-vot ta' fiduċja qawwija fil-kandidati żgħażagħ wara li kien Gvern Laburista li żamm mal-wegħda elettorali li jagħti dritt tal-vot lil dawk li jgħalqu 16-il sena. Kien spjegat ukoll li wara dan ir-riżultat, is-Sezzjoni Kunsilliera tal-Partit Laburista se tkun qiegħda taħdem biex tifhem u tindirizza l-messaġġ li bagħtu l-votanti bil-vot tagħhom f'ċertu lokalitajiet. Fl-aħħar nett, is-Sezzjoni Kunsilliera tal-Partit Laburista irringrazzjat lill-kandidati kollha li ma kinux eletti għas-sehem tagħhom biex il-Partit Laburista seta' jikseb rebħa storika f'dawn l-elezzjonijiet u ħeġġithom jibqgħu attivi.